Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Mixburin flimkien il-lejla biex nroddu ħajr lill-Alla għaliex 159 sena ilu għaw deċtana inqatalih bħala knisja lokali, bħala dioċesi. Jew ngħidulu grazzi lil mulej il-kol kemm aħna għax b'dan il-mod in-nies tal-gżira tagħna setgħu jkunu iktar ikkurati spiritwalment. Seta' jkun hemm iktar attenzjoni, iktar għajnuna spiritwali, iktar ewkaristija, iktar ċelebrazzjoni tas-sagramenti, b'tali mod li aħna nkunu nistgħu ngħixu din il-ħajja tagħna fuq din l-art fistennija lejn is-sema. Illum ukoll qegħdin nibdew sena pastorali oħra, sena pastorali ġdida fid-djoċesi tagħna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil mulej ċerti mill-ħniena u l-imħabba tiegħu. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla, f'kull waħda mill-knejjes li huma mixja lejk fuq din l-art, inturi l-Knisja tiegħek waħda qaddisa Kattolika u Apostolika. Għamel li aħna l-poplu tiegħek inkunu maquda mar-raj tagħna u ninġabru ġemma waħda fl-Ispirtu Santu permezz tal-Evanġelju u l-Ewkaristija biex nistgħu nidhru bħal ġbija xierqa tal-poplu tiegħek kollu kemm hu u nkunu sinjal u mezz tal-preżenza ta' Kristu fid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Għada u illa dawn ukoll ta' min jistmerrom u l-bniedem midneb mimli bijom. Min ifittex iħallas bideħ isib ħlasu minant il-mulej li jifli sewwa dnubietu. Aħfer il-proxmu dnubietu u mbagħad titlob u dnubietek jinħafrulek. Bniedem irawwam għada bħal ieħor u mbagħad se jfittex fejqan minant il-mulej. Min bniedem bħalu m'għandux ħniena u mbagħad se jitlob għal dnubietu. Jekk bniedem jibqa' mgħaddab, min se jpattilu għal dnubietu. Ftakar fl-aħħar ta' ħajtek u wieqaf mill-mibeda. Ftakar fit-taħsir u l-mewt u woqgħod għall-kmandamenti. Ftakar fil-kmandamenti u toboċċ il-proxmu. Ftakar fil-patt tal-oli u għala għajnejk għall-offiża. Il-kelma tal-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Qalbi kollha imbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U ma tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek. Ħanin u twajjeb. U jaħfer dnubietek kollha. Ifejja il-mart tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar. Iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem. Ma mexiex magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna. Ħanin u twajjeb. Daqs kemm huma smawiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma min jibża minnu. Daqs kemm nbiet il-vant mill-punent, hekk jbiet minn ħtijietna. Ħanin u twajjeb il-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej, jekk immutu għall-mulej. Sew jekk ngħixu mela, sew jekk immutu aħna tal-mulej. Kristu għalhekk miet wir-xoxta biex ikun sit kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Il-kelma tal-mulej. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu mulej, xi kemm il-darba irid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu. Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu, ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewwiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li ried jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbiegħu hu, martu, uliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma il-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu, Sinjur, stabar ftit biha, kollox irrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu u nxteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu, stabar bija u nrodlok. Ma dak ma rridx jaf. Mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu, ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna għal sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet, jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Ma nafx jekk ħassejtux l-istess ħaġa li ħassejt jien meta rajt il-Vanġelu. Dan il-qaddej illi s-sit tiegħu ħafirlu 10,000 talent. Tafu kemm huma 10,000 talent? 3 biljun euro. 3 biljun 200,000 sena xogħol. Daqshekk huma 10,000 talent. 200,000, minix nisbalja, mux 200 sena xogħol, 200,000 sena xogħol, 3 biljun euro. Daqshekk huma 10,000 talent. Dan is-sejt, dan is-sinjur ħafer lil qaddej dan kollu. U dan il-qaddej sab wieħed minn sħabu qaddej ieħor li kellu jagħtih 300 dinar. Bejn wieħed u ieħor. Madwar 1,000 euro. Il-paga ta' 3 xhur ta' dakinhar, ta' dak iż-żmien. Kif ħassejtukom intom meta lil dan il-qaddej is-sejt ħafirlu 200,000 sena xogħol? U hu ma ħafirx 3 xhur xogħol lil wieħed minn sħabu. Kif tħossu? Tirrabja tgħid dan miskin ma fehm xejn. Dan ma femx kemm ħafirlu kemm iħobbu is-sejt is-Sinjur. Imma intom tafu li din hi s-sitwazzjoni tiegħi, intom tafu li din hi s-sitwazzjoni tagħna ta' kull wieħed u kull waħda minna tgħiduli kif. Intom tafu li aħna is-sejt tagħna, s-Sinjur tagħna, l-mulej tagħna, Alla tagħna
lilna lil kull wieħed u lil kull waħda minna oġbu jirregalalna 10,000 talent. Intom tafu li kull ma aħna l-persuna tagħna, il-familja tagħna, dak kollu li aħna, dak kollu li għandna, ġie moti lilna b'rigal, ġie moti lilna b'xejn. Intom tafu li spiss aħna dan kollu ninsewh u neħduh for granted u ma napprezzawx u ma ngawdux dan il-ġid kollu li jissit tagħna oġbu jirregalalna b'xejn ma ngawduhx. Ara xi problema meta dak kollu li rċivejna ma ngawduhx. Anzi, inħossu kultant illi għandu jatina li baqalu x'jatina dan is-sittana. Aħseb u wara meta jonqosna, meta jirfsilna dufrejna xi ħadd minn ħutna, xi ħadd minn sħabna. U nispiċċaw nagħmlu bħal dan il-qaddej. Kemm hi vera il-parabola tal-Vanġelu tal-lum. Insibuha bitqila biex naħfru għal ma raġuni. Għax ninsew illi aħna diġà maħbubin ħafna b'xejn, fi kliem ieħor diġà maħfurin. Għax li mħabba b'xejn mhix xajr il-maħfra. Il-maħfra x'inhi? Meta jien tħobb lil xi ħadd għal xejn, anzi tħobbu saħansitra anki meta iweġġek. Imma dejjem billi aħna ma nemnuhiex fir-rigward ta' Alla. Billi aħna ma nħossuhiex fir-rigward ta' Alla. Allura nsibuha bitqila ħafna biex nagħmluha ma' xulxejn. U mhux biss ma' xulxejn. Mhux biss insibuha bitqila biex naħfru lil xulxejn, imma ifuni sew. Insibuha bitqila biex saħansitra naħfru lilna nfusna. Insibuha bitqila biex naħfru u nħobbu lilna nfusna kif iħobbna dak li rregalalna kollox b'xejn. Meta jien ma nħobbx lili nnifsi, ma naħfirx lili nnifsi, meta jien nieħodha bi kbira kontra tiegħi nnifsi għal dak li ġrali, għal dak li għamilt, għal dak li nagħmel, se nsiba bitqila biex f'qalbi, anki jekk minn barra naċċetta u jekk minn barra inkompli man-nies, imma f'qalbi, fil-fond tal-fond ta' qalbi, inħoss li xi ħadd li naqasni u naqasni bil-kbir u għamel dak li ma kellux jagħmel, anki jekk nipprova nġib ruħi mod ieħor minn barra. Għax jien ma ħfirx lili nnifsi, għax jien ma nħobbx lili nnifsi. Allura dan il-Vanġelu jitkellem fuq il-paċi tal-qalb tagħna. Kif inkunu sew, kif inkunu kuntenti. Jekk intom tirriflettu ftit, aħna ma nkunux sew għal żewġ raġunijiet. Meta ma naħfrux lilna nfusna ta' xi ħaġa li għamilna, ta' xi ħaġa li ġrat fil-ħajja tagħna, meta aħna ma nħobbux lilna nfusna kif iħobbna Alla, forsi inqasna lil xi ħadd, imma mhux bil-fors. Forsi weġġajna għal xi ħadd, imma mhux bil-fors jien nista' ma naħfirx lili nnifsi tan-nuqqas ta' suċċess ta' ħajti. Ta' dak li jinder li kelli nagħmel u ma għamiltux. U nibqa' ma nħobbx lili nnifsi kif iħobbni Alla. Dak hu l-ewwel inkwiet tal-ħajja tagħna, imbagħad hemm inkwiet ieħor. Meta jien xi ħadd iweġġani u ma naħfirlux. Jew inweġġa' lil xi ħadd u ma jaħfirlix. Dan u t-tieni inkwiet. Ippruvaw irriflettu ftit. Kemm inkaxkru għal żmien twejl f'ħajjitna xhur u ħafna drabi snin
meta jien weġġajt lil xi ħadd u qed nistenna li jaħfirli u dak għamilli bħal tal-Vanġelu qabadni minn onqi u beda jafasni u għadu jafasni. Kemm nagħmluha din meta xi ħadd iweġġana naqbduh minn onqu u nibqgħu nafsuh x'jiġifieri. Għax tibqa' tfakkarilu, tibqa' tgħidilu, tibqa' tħares lejh bl-ikraħ biex kif jarak jinduna li darba int irfistu, li darba int żbaljajt miegħu, jibqa' jabsek fonqok, jibqa' jifgak. Kull xejn tiltaqa' miegħu, kull xejn jiltaqa' miegħek. Il-Vanġelu tal-lum qiegħed jgħidilna ħilsu minn dan kollu. Eħilsu minn dan l-inkwiet. Kunu kuntenti, għejxu bil-paċi f'qalbkom. Is-sena pastorali li qegħdin nibdew hawnhekk f'nofskom illejla u rappreżentanti mill-Kunsill Pastorali flimkien ma' nas-saċerdoti. Is-sena pastorali li qegħdin nibdew se tkun ikkonċentrata kollha kemm fuq ir-rikonċiljazzjoni, fuq il-paċi ma' Alla, ma' nfusna, ma' xulxejn u mal-ħolqien. Għax jekk aħna nkunu sew ma' Alla, nkunu sew ma' nfusna, sew ma' xulxejn u sew mal-ħolqien. U s-sinjal li ħallilna Ġesu, is-sagrament, il-preżenza tiegħu ta' rikonċiljazzjoni, ta' paċi li tgħinna ngħixu din l-esperjenza is-sagrament tal-qrar, is-sakrament tar-rikonċiljazzjoni jew is-sagrament tal-penitenza. Is-sagrament penitenza mhux insawwat lili nnifsi, penitenza l-indiema, is-sagrament tal-qrar. Ejjew nerġgħu niskopru matul din is-sena pastorali li ġejja dan is-sagrament li warrabnieh fil-ġemb, li poġġejnieh fil-kexxon u li forsi minħabba fek qegħdin niżdiedu fl-inkwiet tagħna, fid-dwejjaq tagħna, fil-problemi tagħna. Għaliex? Għax maħniex fil-paċi ma' nfusna, m'hemmx rikonċiljazzjoni ma' nfusna, maħniex fil-paċi ma' Alla, maħniex inħobbu lilna nfusna kif iħobbna Alla, maħniex inħarsu bl-għajnejn ta' Alla lejn xulxejn, maħniex inħobbu n-natura l-ħolqien kif jixtieqna Alla. U dan kollu xi ġejb? Dwejjaq. Ejjew nerġgħu niskopru flimkien matul din is-sena se jkollna diversi okkażjonijiet dan is-sagrament. Tiftakru intom meta konna żgħar, almenu dawk li huma tal-età tiegħi u ftit iżgħar minni jafu illi kien hemm regola konna ngħidu nqerru almenu kull nhar ta' Sibt jew kull 15, u l-konfessjonarju kien ikun hemm is-saċerdot, anki llum naqra ħtija tagħna ta' tiegħi l-ewwel wieħed li m'għandniex inkunu disponibbli għal qrar bħalma konna nkunu qabel għaddejjin niġru bl-affarijiet għandix nagħmel hekk u maħniex disponibbli għas-sagrament tal-qrar. Tgħiduli immur quddiem is-sagrament, quddiem Ġesu l-kurċifiss, ngħidlu aħfirli u jaħfirli. Meta jkollok xi tgħid mal-mara u tgħidilha sori u ma tirċivix risposta. U tgħid wi wissa ħafritli. X'differenza meta dik il-mara tgħidlek all right, irranġajna ta' okay. Fimtek, inħobbok, naħfirlek. X'differenza milli inti tmur hemmhekk tgħidilha aħfirli ta' u ma tisma' xejn lura. X'differenza? Hija fantasija li ngħidu li m'għandniex bżonn is-sagrament tal-qrar biex inħossuna maħfurin. Hija fantasija. Hija skużawni l-kelma ta' skużawni. Hija supervja. Min ixhum li biżżejjed ma naċċettax li jinmidneb nisbalja. U allura għandi bżonn u mingħajr biża u mingħajr dwejja imur anke quddiem bniedem bħal li qiegħed fisem Alla, però biex jaħfir u ngħidu isma' jien żbaljajt ta'. Isma' jien ħarist lejn mara u xtaqta f'qalbi ta'. Isma' jiena ħadd dak li mhux tiegħi ta'. U dak mhux biex jikkundannak. Kemm hi salutari din l-esperjenza
Kemm tagħmilna lilna bnedmin, iktar bnedmin, kemm tatina iktar paċi. Jista' jkun li forsi aħna ma baqalniex paċi kif kellhom ta' qabilna, għax forsi qed nitilfu dan il-ġawar, dan is-sabiħ illi huma ddewlna. Ejjew, verament, il-kol kemm aħna matul din is-sena nerġgħu niskopru, nerġgħu inħallu San Pawl jgħidha dejn. Ejjew inħallu lill-Alla iħabbibna miegħu kemm sabiħ. Ħallu lill-Alla iħabbibkom miegħu. Alla jixtieq iħobbkom, ħallu iħobbkom. Ew nistqarru dak li nemnu. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bieħsar kollox, nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis, ejjew induru bil-fiduċja lejn il-missier tagħna tas-sema li jaħseb fil-ħtiġijiet kollha tagħna u nitolbuh jieqaf magħna u jħarisna. Nitolbu għal Papa Franċesku u għal isqof tagħna Anton biex il-mulej iħeġġiġhom bl-imħabba u bil-erf ħalli bil-kliem u bil-emil ixandru lil kulħadd il-Vanġelju tal-Salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ġenituri u għall edukaturi kollha biex l-Ispirtu tal-mulej jagħtihom id-don tal-għaqal u d-den ħalli jwasslu lil dawk fdati fidejhom għal ħajja sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal minu imġarrab u mtaqqal biex isib il-faraġ veru fil-preżenza tal-Alla u fl-imħabba tal-aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal poplu Awċi sabiex il-mulej ikompli jibnieh, isostnieh bl-eżempju sħiħ, iħarsu minn kull ħsara u jagħtih qalb li tilqa lil kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier qaddis biex xandir tal-kelma intkompli tmexxi lil poplu tiegħek f'din id-dinja. Atina li nemnu dak li nisimgħu u li nagħmlu dak li nemnu bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna qed niċċelebraw it-tifkira tal-imħabba bla qies ta' ibnek. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex il-frott tal-ħidma fed-dejja tiegħu permezz tal-Ministeru tal-Knisja Mqazza ikun ta' ġej tas-salvazzjoni tad-dinja kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej talina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għid, konna meħlusa mitnub bil-matmat tal-mewt u msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddejs, poplu miksub u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Sanctus, Sanctus. Dominus Deus Hosanna in excelsis. In nomine Hosanna in excelsis. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħodna li jiraqdu bit-tama tal-qawmien, niftakru fil-isfijiet, is-saċerdoti reliġjużi u benefatturi ta' djoċesi tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, partikolarment Joe u Violet Pavija, l-erbieħ tal-familja Xerri u Luigi Gauci u Tony Grek. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusep, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk minn sebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ċieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla jħobbna bimħabba bla qies, tant li tagħna lill-istess ibnu Ġesu, minnu lest li jagħti lill-ibnu għal ħaddieħor għall-oħrajn. U San Pawl jgħidilna kif ma jagħtinix kollox miegħu jekk kien lest li jagħtina lill-ibnu, kif ma jagħtinix kollox miegħu. Ejjew inħossuna maħbubin mill-missier, ejjew inħossuna maħfurin, maħbubin b'xejn, mhux għax jistħoqilna, imma sempliċiment għax aħna wlied induru lejh u ngħidulu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina. Iddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
state firmos. Nroddu ħajr lil mulej flimkien billi nitolbu t-talba ta' tifħir li talbet Marija illum f'dan il-159 anniversarju mit-twaqqif ta' Djoċesi tagħna. Kejjew nitolbu għal dawk in-nies kollha kif qal l-Arċipriet fit-talba Ewkaristika, dawk kollha li ħadmu stinkaw mod speċjali saċerdoti u reliġjużi, imma mhux biss, ħafna nies oħrajn li batew għamlu ħafna sakrifiċċji biex seta' jkollna djoċesi, seta' jkollna parroċċi, seta' jkollna knejjes, seta' jkollna seminarju
seta' jkollna saċerdoti. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġoħ u lil-lon jabatom il-barra b'xejn. Bħalma wiegħed lil missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej, wettaq sal-aħħar il-Knisja tiegħek fil-fidi sħiħa, fil-qdusija tal-ħajja, fl-imħabba tal-aħwa u fir-rabta safja miegħek. Ibqa' dejjem mexxija bil-għajnuna tiegħek. Int li qatt ma tieqaf tajjixha bil-ġisem qaddejs u l-kelma ħajja ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.